Il-medja nazzjonali sta kienet kostretta tirtira artiklu fals li fiħa allegat li l-pulizija wet etrejt fid-dar tal-kap eżekuttiv tal-autorità tal-Artija James Piscopo. Net News ippubblika ritratt b'karozzi tal-pulizija tar-Rapid Intervention Unit barra dar privata fil-Madlena. Il-kamra tal-aħbarijiet tan-net allegat li dik id-dar kienet ta' James Piscopo u li fiha kien għaddej rejt mill-pulizija. Iżda l-darb'oħra l-medja nazzjonalista nqabdet f'gidba sfaċċata u rtirat l-istorja. James Piscopo nnifsu ċħaddan kollu u kiteb li huwa informat li sezzjoni tal-medja ħarġet bi-storja li huwa ġim itkellem mill-pulizija u li saru xi rejts fid-dar tiegħu. Qal li dan mhux veru assolutament, fil-fatt lanqas ir-ritratt li ntwera ma kien tad-dar tiegħu. James Piscopo kiteb li huwa talab li sezzjoni tal-medja tikkoreġġi u tirtira l-istorja falsa. L-istess ritratt fl-istess ħin li ntuża min-nett intuża wkoll mill-medja tal-Knisja Newsbook. Il-medja tal-Knisja rrappurtat li bdew isiru tfittxijiet fid-dar tad-Deputat Chris Cardona. Din ukoll hija l-aħħar minn sensiela ta' aħbarijiet foloz minn dan is-sit tal-Knisja, hekk kif il-karozzi tal-Pulizija tar-Rapid Intervention Unit kienu qrib id-dar ta' Chris Cardona bħala mezz ta' sigurtà. Chris Cardona kiteb ukoll li din hija aħbar falsa. Cardona qal li tweġiba l-din il-mistoqsija responsabbli fuq il-medja tal-Knisja hija le. U minkejja li sar kuntatt magħhom baqgħu jippersistu bil-fake news. U appella lill-medja għar-responsabilta fir-rapportaġġ tagħha. Anke l-intraprenditriċi Diane Nizzo spiċċat fil-mira ta' attakki u gideb. Nizzo kitbet li għall-kuntrarju tal-gideb li ntqal jiflebda ħin ma sejħet mill-pulizija. Qalet li dan huwa attakk sabiex jattakkaw in-negozju tagħha. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.